B'ingress solenni nifhmu l-ewwel daħla solenni ta' l-Arċisqof fil-katedral. Din hija draw antika li aktarx tmur lura żmien meta l-Isqfijiet kienu jdumu biex jaslu fid-djoċeżi li tkun ingħatatilhom. Fir-rit l-Isqof kien jieħu possess ta' djoċesi permezz ta' rappreżentant maħtur minnu. L-aħħar darba li r-rit antik tal-Ingress ġie segwit kien fil-każ tal-Isqof Mikil Gonzi 71 sena ilu. L-Ingress solenni tal-Arċisqof Charles Xikluna se jibda fit-8:30 ta' filgħodu tal-21 ta' Marzu mill-Knisja Parrokjali ta' Ħalija. Minn hemm l-Arċisqof imur knejjes u santwarju ir-Rabat sakemm jasal l-imdina. Il-Qudiesa Pontifikali tibda fil-11. Meta tħabbar dan kollu f'indirizz lil mezzi tax-xandir fil-Kurja iltqajna mal-Arċisqof. Hija mixja li għandha diversi waqfiet ta' fidi u ta' talb ta' interċessjoni. Importanti wkoll il-wasla fil-katedral li huwa il-Knisja Prinċipali ta' Djoċeżi fejn hemm ukoll is-siġġu il-katedra li minn fejn jgħallem l-Isqof. Mela servizz ta' qadi ta' tagħlim u irrid ngħid ta' ħniena wkoll. Il-ħniena tfisser ħafna l-Arċisqof Xikluna. Ferħan ħafna li se nibda il-Ministeru Episkopali tiegħi bħala Arċisqof ta' Malta fi żmien meta il-Papa ħabbar is-sena straordinarja tal-ħniena li tibda fit-8 ta' Diċembru 2015. U jiena tinħares diġà lejn il-pastorali tiegħi bħala pastorali ta' ħniena u kompassjoni. Tnediet ukoll l-istemma tal-Arċisqof. Fost oħrajn l-isfond aħmar ifakkar fil-Mant ta' Kristu waqt il-Passjoni. Iż-żiemel abjad ifakkar fid-dera tal-Apostlu Ġwanni dwar Ġesu. In-nofs qamar krexxenti ifakkar fi ġbija ta' stabilità u l-warda fil-Verġni Marija. Il-motto bil-Latin Fidelis et Verax ifisser fidilu veru.